il-qtates, fsiet, lob u mħabba. Għalkemm il-qtates huma annimali indipendenti ħafna, iħossu bħal bniedem. Għalhekk għandhom id-dritt għal 5 libertajiet tal-annimali: ikel, xorbnin, post komdu fejn joqogħdu u l-libertà li jeżerċitaw l-imġiba naturali tagħhom. Għandhom jittieħdu għand veterinarju kemm biex jingħatawlhom il-vaċċini li jipprevjenu l-mart u kemm jekk ikunu mweġġa jew morda. Fuq kollox, il-qtates qatt m'għandhom jiġu esposti għal sitwazzjonijiet fejn jħossuhom imbeżża jew stressjati. U peress li l-qtates huma territorjali ħafna, importanti li kemm jista' jkun ma nċaqalquhomx minn post għal ieħor. Importanti wkoll li jekk qed inrabbu qattus ma nħalluhx joħroġ barra, għax inkella dan jista' jittajjar, iweġġa u anke jinsteraq. Ikun tajjeb ukoll li nagħmlulu microchip u ID tag biex jekk jaħrab jew jinsteraq ikun iżjed faċli li jinstab. F'pajjiżna għandna wkoll eluf ta' qtates li jgħixu barra fit-triq. Uħud minnhom jiġu mitmuwajn b'mod volontarju minn nies ta' qalb tajba. Jien inħeġġeġ lil kull min jitma' lil dawn il-qtates ta' barra biex jieħu ħsieb isewwihom ukoll. Għax b'hekk biss tista' titnaqqas il-popolazzjoni tagħhom u b'hekk titnaqqas ukoll id-tbatija u l-moħqrija. U jekk xi darba tagħmel ħsieb illi ġib qattus, ftakar adotta mis-santwarji tagħna. Għal aktar informazzjoni staqsi lill-veterinarju tiegħek jew ċempel 2292 4132. Tista' wkoll tibgħat email fuq animalwelfare.mafa@gov.mt. Messaġġ miġjub lilkom mill-Uffiċċju tal-Kummissarju għat-Trattament Xieraq tal-Annimali fi ħdan il-Ministeru għall-Agrikoltura, s-Sajt, l-Ikel u d-Drittijiet tal-Annimali.